Tarif moti fil-Parlament mill-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar jitfa' dawl fuq il-mediċini li kienu out of stock matul is-sena l-oħra. Il-Ministru Cassar kien mitlub jagħti dan it-tarif mid-deputat Laburista Anthony Agius De Celis. Min tarif moti mill-Ministru Cassar jirriżulta li matul is-sena l-oħra biss kien hemm 632 mediċina illi kienu out of stock. Iż-żmien li matulu dawn il-mediċini kienu out of stock ivarja minn inqas minn ġimgħa għal aktar minn 10 xhur. 40 mediċina għamlu aktar minn 3 xhur out of stock. 50 mediċina għamlu iktar minn 7 xhur out of stock. 8 mediċini oħra għamlu iktar minn 10 xhur out of stock. Sena ilu fi frar tal-2011, il-Ministru Joe Cassar kien ħabbar li l-Gvern kien se jwaqqaf aġenzija speċjalizzata biex tibda tixtri mediċini differenti permezz ta' sistemi varji. Il-Ministru Cassar kien qal li t-twaqqif ta' din l-aġenzija kienet is-soluzzjoni għal sistemi li fi kliemu m'għadhomx effettivi fid-dinja moderna tax-xiri tal-mediċini. Bit-twaqqif ta' din l-aġenzija kien żied Cassar, il-Gvern kien se jaġġorna s-sistemi biex ikun hemm dak li kien sejjaħ titjib. Mhux magħruf sar mill-pjani tal-Ministru tas-Saħħa biex titwaqqaf din l-aġenzija. Jirriżulta iżda li matul is-sena meta kellha titwaqqaf din l-aġenzija kienu 632 il-mediċini li kienu out of stock. Meta l-mediċini li jkunu intitolati għalihom ikunu out of stock, ikunu bosta il-pazjenti li jkunu kostretti illi jixtru dawn il-mediċini mill-privat.